Is-serata tajba, ziz telespettaturi, nil-għakum għal-programmi uħor minn Pjazza konna inna ma nitkelmu fuq il-Partit Nazzjonalista. Mux misteru da xed jiġri fid-dar ċentrali, tantu hekk li anki l-partitari tal-Partit Nazzjonalista din jgħidu u jaħsbu bejnietom x'qed jiġri ġod-dar ċentrali. Għaliex dak il-bini taħġiġ li hemm tal-Pjetà joħorġu b'kull idea illi tajt imma da partit politiku jew xi ħaġa oħra. Għalx ċertu affarijiet li qegħdin jiżviluppaw matul dawn l-aħħar jiem, anki meta din l-emerġenza ta' saħħa minħabba l-imxija tal-coronavirus, ċertu nies joħorġu b'ċertu idejat li belħuk. U fuq xi nitkellem. Minn dik il-binja li qed taraw fuq il-screens tagħkom joħroġ l-erf, u erf kbir. Li erf li rifletti da partit fl-oppożizzjoni li qed jaspira jkun il-partit fil-gvern. Tajjeb, waraw biex joħorġu. Jekk jogħġbok, direttur. F'dan iż-żmien meta huwa importanti li kemm jista' jkun kulħadd jibqa' d-dar, il-Partit Nazzjonalista qed joffrilek il-possibilità li tagħżel jew xirja kbira ta' 75 euro jew waħda iżgħar ta' 40 euro u nwasslu ilek b'xejn fil-kumdità ta' darek. Ejsa, prosit. Partit Nazzjonalista ta' sar grocer. Sar grocer. Soho Grocery. Ħajma, imma għas riklamu ma kapaċi jagħmlu. Araw. Araw. Xirja kbir. Tant kienu maġlin biex jagħmlu dan riklama x'għandhom tant prodotti ħerġin minn kull imkien, illi laqqas biss kienu jafu li kitbuha ħażina. Jew noqqas ta' talentu. Iżda x'qed joffrilek il-Partit Nazzjonalista f'din ix-xirja? Il-Partit Nazzjonalista qed joffrilek il-possibilità li tagħżel jew xirja kbira ta' 75 euro jew waħda iżgħar ta' 40 euro. Iżgħar, okej. Imma di vera jew ċajta? U nwasslu ilek b'xejn fil-kumdità ta' darek. Smajta, sinjura, bxejn, bxejn, bxejn. Għal-Partit Nazzjonalista kollox bxejn. U l-prodotti? Ix-xirijiet jinkludu varjetà ta' frott u ħaxix frisk illi jkun hawn fis-suq, bottijiet tal-ikel, ħaġin u prodotti ta' ikel oħra. Shampoo, le? Fil-budget tiftakar id dejja kien għarfu shampoos. Imma jina fil-bidu, jina mux ċajta, ġifiri, da partit politiku, da dal-partit politiku fl-oppozizjoni, et nerġa nirrepeti, et jaspira li jkun il-partit fil-gvern, ta' et jitlob il-vot ta'kom. Għalix fil-li jitkellem fuq coronavirus, un-bat imur rebberlek il-mat tal-grocer. Id-deċidu xintomu. It-tini ħaġa, id-deċidu u għaraw jekk għandkomx licenza biex toperaw pala grocers u gol. Xux imbilli ħattieħor joqgħod jagħmel il-korsijiet tal-ħasib biex ikollu l-indafa u intom toqgħodu toffru dawn l-affarijiet permezz tal-hampers tmorru d-dar u tqasmuhom. Insomma, però is-serjetà hija di. Min hemm wara da kollu? Għana skoprejna. Tridu tixxokjaw ruħkom. Anki intom bħala partitari tal-Partit Nazzjonalista bir-rispett kollu lejkom u bir-rispett kollu lejn din il-persuna li se tisimgħu fuq il-linji tat-telefon. Klara Direttur. Hallo. Hallo, biex norna meċċirijiet li t-reklamaw għak joġbok. Ok, plima xirja plisti. Ta' 75. Ma daw jmuru għal-partit? Mux kollox, mux kollox. Mela għalu 15%, ġifri għalu 10 euros binna. All right, ok. All right. Ħattatini ismem, please? Iva. Kallef. Mikallef? 45. 45. Street Pacheville. Street Pacheville. It's Robert Arrigo. All right, Arrigo. All right, inti? Mux ħazin għaddejjien u fil-dar. Iva. X'mobile għandek, please? Mela, 9944. 5141. Okay, fidi. Thank you. Thank you. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo. Tibda trot islaleb, tajt dawn l-affarijiet isiru għall-inqas minn persuni li jkunu qegħdin jgħinu bħala volontier, eċetera. Ma mhux il-Viċi Kap
Spiċċajna fil-livell il-Partit Nazzjonalista tal-Viċi kapet ibeħ il-qawfa il-bixkilla bl-affarijiet tal-ton taż-żejt. Biex jaqla 10 euro. U nofs kilo mushroom, daw affarijiet tal-biki ta'. Imma di simawa, araw ix-xirja kif jibbenefika minna il-Partit Nazzjonalista. Mux kollox, mux kollox. Ma laqalu 15%. 15%. Laqalu 10 euro spinna. Jihdu 10 euro minn xirja ta' 75 euro. U 6 euro minn xirja ta' 45 euro. Jew 40 euro kemm kien. Traġedja li ju. Il-Partit Nazzjonalista jispiċċa f'dan il-livell. Imma basta jitkellmu bluli tal-ħajja biex jagħmel il-liħ ta' 10 euro minn fuq darek mill-nies vulnerabbli li jitkellmu fuq in-nies vulnerabbli. Ora hekk qed inħares dritt lejkom telespettaturi għaliex intom tismgħuhom ta' kuljum jgħidu fuq l-oli tal-ħajja, fuq l-oli tal-prezzijiet, fuq in-nies vulnerabbli. U fuq il-pensjonanti ma jifilħux u tiġu tafżaw b'reklam fuq l-istazzjon uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Kap jieħu telefonati u email id-dur minn Francis Zamid-Dimek, Segretarju Ġenerali. Ħanarawa dal-waqt. Għalix, meta bniedem jidentifika ruħu pala Viċi Kap qed jieħu dawn l-ordnijiet, tajta hekk hawn xi ħaġa ħażina. Jew sparixa kulħadd mill-partit u baqgħu biss. Tajjeb, qed jagħmel kollox hu. Qed ibeħ l-istress balls law. Qed jagħmel il-kafetterija u qed jagħmel it-tombla u mbagħad qed jagħmel il-serati bit-taċ-ċinema. Insomma, affarijiet tagħhom. Imma isemgħuh jidentifika ruħu. Robert Arrigo jien. Prosit. Faqqa subajk. Araw l-email, Francis Zamid-Dimek, Segretarju Ġenerali, sa dal-livell wasalna, qed taraħ qed jippromuovi bir-riklam kollox biex tixtru ix-xirja tagħkom mid-Dar Ċentrali Supermarket. Vera ħajamluh li dil dal-posta. Vera. Ħġiġ lest? Garax lest? Kaxxiera m'hemmx. Għax falluti. Dik il-verità. Imma l-isbaħ hija di. Fuq Facebook il-bieraħ, wara li din ħarġet fuq One News il-bieraħ, ċertu partitari nazzjonalisti ħadu għalihom bi kbir. Daw għallu ma tarax, One News qed jagħmlu l reklam. U hija, ma importanix, sakemm tibqgħu tbiegħu it-ton taż-żejt u l-bulu beef affarijiet tagħkom. Jekk intom daqshekk burin bihom, imma insomma. Imma li kollok partitarja, Sandra Nboħaġa, għanżamija bisimha ġdid taf kemm tħobbna u tħobb lili lid-direttur tiegħi, eċetera. Fil-każ ma ġara xejn, ħankompli nżid mar-reklam, qed nofru wkoll ikel lest kemm jiġi msaħħan għal kull min għandu bżonn. Mela issa emma li xalfejn Luis Gallia ritorna d-Dar Ċentrali għax il-plazz ħun qed itulkom issa 25 sena wara. Veru, Robert Arrigo, u xek, sewet ngħid jiena. Kull qatra tajn, u sissa għaddejjin fuq il-pjanijiet li aħna għandna. Mela ġej xi ħaġa ikbar, mela. Min jaf x'inhu mis-supermarket. Il-figol li għamiltuhom, il-maduma għamilta, x'iktar għamiltu, Ajma, ejnuna. Imma ħattejbu xi ħaġa tajba, ħadamlu xi ħaġa tajba. U ejja, għajdilna. Aħna noħorġu prodott ħafna ħjar. Ejsa. Nistgħu nimxu l-qoddim flimkien. Flimkien, mi għajżgur li le. Insija. Ajma, għarat nitċajtaw. Ironija politika ta' di, Robert Arrigo, biex ma teħuġ għalik. Aħna jiena nikkommenta l-fatt li inti fil-kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista bir-rispett kollu lejk li tbeħħ il-bottijiet tat-ton taż-żejt, tal-bulu beef, bil-banana, bil-patata, il-ħaxix fris tal-ġurnata, fġieħ il-bambin, fiex wasal il-Partit Nazzjonalista. U sa liġinna rrikom ta' fiex wasal il-Partit Nazzjonalista, għaliex dawn minn għalihom illi m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' ċertu Jason Azzopardi, Andrew Borg Cardona, min iktar direttur, u Paolo Borg Olivier, ex-segretarju ġenerali da ta'. U jagħmlu protest ġudizzjarju fil-qorti
Da fl-istess waqt il-partit qed tibih il-xirjiet bil-bixkilla, tajjeb. Daw qed jagħmlu issa protest fil-qorti kontra l-Prim Ministru u l-Kabinet kollu fuq l-immigrazzjoni għax u l-portijiet. Iridu jibatu lill-Ministri kollha il-ħabs. Tridu iktar? Daw l-istess tlieta li semmejt, Jason Azzopardi, Andrew Borg Cardona, Paolo Borg Olivier, għamlu protest oħra ieħor biex il-Prim Ministru u l-kap tal-Forzi Armati jiġu investigati mill-Pulizija fuq rapport ta' ġurnal illi allega li sar hekk u hekk u hekk. U jitolbu lill-Pulizija biex jiġu investigati lil dawn. Tridu oħra l-istess tlieta. Għamlu protest ġudizzjarju ieħor kostituzzjonali da fil-qorti kontra l-Ministru Edward Zamit Lewis. Fuq xiex? Għaliex il-Ministru ma konsultax magħhom fuq l-għażla tal-ġudikatura. Ma daw, min jaħsbu illi huma. Kull ma nista' ngħidilhom huwa ipprovaw irpu elezzjoni u tiddeċiedu fl-aħħar. Però sakemm tkunu fl-oppożizzjoni u tħawdu u tbijaw bil-bixkilla, insew kull parteċipazzjoni. Għaliex mhux hekk isir. Mela bit-teddejt u bil-lajjat u twerżiq u tfieħ tal-affarijiet u l-offiżi lin-nies. U mbagħad it-taħwit li jsir. Għaliex Adrian Delija rrid jilagħba tal-politiku jew l-istatista li qatt mhu se jkun u li qatt ma kien. Dan il-bniedem li taraw fuq l-iskrin ta' televiżjoni tagħkom, il-bieraħ ħareġ iferfer dembu u jgħajjed u jifraħ li ċempel lill-Kummissarju Ewropew responsabbli għall-immigrazzjoni. U qal illi qablet miegħu illi l-immigranti għandhom jiġu imqasma mal-pajjiżi mod ġust madwar l-Ewropa biex Malta ma jkollix dan il-pis. Imma da, kemm ilu fil-politika, sentejn tlieta, taf kemm ilu qed ingħaddi 15-il sena, 20 sena. Ta' żmien ma kienx politiku, tajjeb. Imma tajjeb illi nfakruh ukoll illi l-kelma solidarjetà fl-Ewropa fuq din ma eżistit qatt. U mhux se jiġi Adrian Delija għax jgħid illi qalt li hekk il-Kummissarju Ewropew. Imma l-Kummissarju Ewropew li wkoll ġejja minn pajjiż illi għandhom il-problema kbira tal-immigrazzjoni, l-ewwel ma tara tagħha. Tajjeb? U meta nmorru għand Italjani, l-Italjani jaraw tagħhom. U aħna dejjem nibqgħu merħija għal rasna. U l-Ewropa tiddeludi lil kulħadd fuqha, tiddeludi lilna il-Maltina x'aħna mill-affarijiet tagħna jinteressana. U fil-waqt li ara kemm smajna f'dawn is-sentejn kemm ilu kap tal-Oppożizzjoni kontra l-barranin f'pajjiżna u kemm il-gvern qed jisplodi l-popolazzjoni bil-barranin u kontra l-barranin ħajjikluna. U llum, le ara ma talqux l-airport ara ma talqux l-portijiet da ma jaf xirit u jrid jalaq l-airport u mbagħad irid jiftu. Irid jalaq l-portijiet u mbagħad jerġa' jiftaħhom. U mbagħad irid isalvhom, irid iġibuhom hawn. Irid Malta li ssir iċ-ċentru fejn jiġu mqasma l-immigranti. Tibda trott tislaleb imma tajt il-min qed nisma' jiena, lil min qed nisma'. Iżda fir-realtà il-politiċi seri jitkellmu mal-politiċi seri. Adrian Delija żgur ma jaqax fil-kategorija tal-politiċi seri. Mela, isimgħu lil Evarist Bartolo, Ministru għall-Affarijiet Barranin, il-bieraħ fil-għaxija fuq dis-sett. Inti fin-nofs tal-Mediterran għandek żewġ bibien. Jew Lampedusa għall-Italja, jew Malta. Jekk għalaqlek il-bib ta' Lampedusa, bib wieħed biss baqa', allura dawk kollha li jridu joħorġu mill-Libja, Malta aħna ma nifilħux iżjed, aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn bħalissa l-isforzi kollha tagħna għandhom x'jaqsmu mal-coronavirus, kemm mill-lat mediku, kemm mill-lat ta' forzi tal-ordni. Imma jien ngħid, nerġa' ngħid li jien inkwetat fuq is-sitwazzjoni kif inhi. Inkwetat iżjed x'ġej wara. U xkull inkwetat fuq x'ġej wara? Għaliex jekk l-Ewropa tinjorana anki issa f'dan l-istat ta' emerġenza, meta kollox jgħaddi, għaseb wara x'inhu ġej minn naħa tal-immigrazzjoni, issa jiena nagħmilha ċara, jiena hawnhekk ara ma taħsbux li jiena titkellem kontra l-immigranti, anzi jiena bniedem dejjem kont niġġieled favur id-drittijiet li jiġu salvati l-immigranti. Imma f'emerġenza bħal din, fejn nafu li hemm NGOs hemm barra li din jimbxu, letteralment jimbxu biex dawn l-immigranti jibdew il-vjaġġ tagħhom fil-Mediterran biex imbagħad jitħallew għal ruhom, okay? Biex ikunu mbagħad eventwalment salvati minn xi ħadd.
u mbagħad neħlu l-problema aħna. Biex intikom eżempju, fil-waqt li Adrian Delija l-bella kumpanija tiegħu issa jekorbox qed tiġaħħom qalbhom għall-immigranti. Ħannu rikom eżempju ta' x'ġara llejla kemm ir-riżorsa intużat biex ma ngħidx inħliet, tajjeb, riżorsa intużat għaliex għam kjas fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' mhux l-Open Center ta' Ħalfar. Mela għandek pulizija. Ara riżorsi daw. Għandek il-Forzi Armati. Ok, issa tibda tarom, waħda wara l-oħra. Forzi Armati wkoll, il-taqsima medika, il-pulizija. Għandek il-iktar tobba mill-Isptar Mater Dei. Għandek is-ambulanza oħra mill-Isptar Mater Dei. Daw kollha riżorsi f'post wieħed fil-waqt li dawn huma suppost iffukati kollha biex iżommu is-saħħa tagħna sigura. Tajjeb, issa din il-biċċa tal-qed taraw il-nurses hemmhekk taraw il-pulizija, taraw is-soldati, paramediċi, tajjeb, rappreżentanti legali, rappreżentanti ta' NGOs, daw kollha hemmhekk frewixta bħal dik li se naraw issa il-soldati kif huma armati suppost daw qegħdin jaqsmu u jgħinu lilna l-Maltin kullimkien. Issa dejjem mhux biex inxewwax kontra l-barranin, assolutament jien qed ngħid l-argument fejn ir-riżorsa tagħna għandha tkun. Issa biex inkunu ċari, dak mhux l-Open Center fejn hemm il-coronavirus, tajjeb, fejn hemm in-numru ta' migranti, le, dak hemmhekk iċ-ċentru ta' detenzjoni tal-immigranti li ddaħlu bil-bastiment il-ġimgħa li għaddiet. U dak li jrid Adrian Delija li jkollna iktar immigranti li jagħmlulna il-ħajja tagħna diffiċli fil-mument illi għandhom ikunu konċentrati fuq affarijiet ħafna importanti. Dak qed tiġbed ħabel wieħed Dr. Delija. Ħaddikom eżempju tal-konfużjoni mela rajtu ir-riżorsa. Issa li fil-waqt li net news li nkollu sejrin għaliex hemm l-allarm qed jerqu n-nies qed jagħmlu hekk fuq il-Baħar Mediterran, jibgħatu ġurnalist Ħalfar stess jagħmel żball fl-interpretazzjoni ta' fejn ħaseb illi huma tal-coronavirus u joħroġ b'din. Daw qegħdin jikorbu għall-libertà, tajjeb, għall-libertà. Għax issa din detenzjoni waslu ġimgħa li għaddiet daw. Issa il-ġurnalist issa tan-net, nisimgħu. Merba l-segweġi tagħna ta' Net News bħalissa ninsabu ġewwa Ħalfar kif bħalissa għaddejja protesta waħda mill-binjiet li hawn Ħalfar biex niftehmu mhix il-binja li rajna reċentament fejn hemm numru ta' immigranti li jinsabu fi kwarantina. Iżda qegħdin f'lokazzjoni oħra fejn bħalissa għaddejja tista' tgħid protesta minn numru ta' immigranti. Mela, hemmhekk smajtu ċar illi dawn huma l-immigranti illi waslu ġimgħa ilu. U l-protesta tagħhom x'inhi? Fuq il-libertà. Ma jridux jibqgħu ġewwa. U Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista qed imexxi kampanja għar-rieqa intiża biex daw jaslu Malta. Ovvjament, sakemm jintbagħtu barra ġat jaċċettom jekk irid skont il-politika tiegħu, daw jiġu barra. U ġek. Ħanisimgħu Charmaine Gauci, titkellem fuq il-każijiet ġodda tal-lum. Tajjeb fost dawn hemm numru minnhom għal darb'oħra li huma miċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Il-bira ħamilna 1022 tests oħra mill-ħabs kollha li għandna kif ukoll miċ-ċentri tas-saħħa u anke minn Mater Dei u sptarijiet oħra. Minn dawn ħarġu 13 il-każ li huwa pożittiv. Allura issa għandna 412 il-każ totali ta' każijiet li huma pożittivi. Bħala aħbar tajba hija li aħna bqajna din nagħmlu t-testijiet fuq dawk in-nies li jkunu pożittivi fejn wara 14 il-ġurnata milli jieqfu s-sintomi jew inkella mid-data tat-test jekk ma jkollhom l-ebda sintomi, aħna nerġgħu nagħmlu t-test u la darba dan joħroġ negattiv hemmhekk aħna dawn jiġu dikjarati bħala recovered. U aħbar tajba hija li aħna mill-evalwazzjoni li għamilna aħna hemm 38 cases oħra li huma recovered. Allura totali issa il-numru ta' każijiet li huma recovered huwa ta' 82.
jekk inħarsu lejn in-numru ta' każijiet kollha li għandna u tnaqqas minnhom dawk in-numru ta' nies li huma recovered, tnaqqas dawk iż-3 każijiet li aħna sfortunatament mietu, allura hemmhekk aħna nispiċċaw li għandna 327 cases li għadhom hemm barra fil-qegħdin f'iżolazzjoni għaliex għadhom infettivi. Mela, a proposito ta' risorsi, il-Prim Ministru Malti, Robert Abela, flimkien mal-Deputat Prim Ministru Chris Fern, u kienu li huwa wkoll responsabbli mis-settur tas-saħħa, żaru lil ħaddiema, l-infermiera, lit-tobba fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid. U waraw daqsxejn, differenza bejn is-serjetà u l-bużullotti ta' Delija, il-Prim Ministru.